Il-Helpline 138 li ġiet imnedija sabiex il-pubbliku jkun jista' jirrapporta u jesprimi tħassib tiegħu fuq siti ta' kostruzzjoni diġà rċieva madwar 14,500 telefonata li tiġi medja ta' kważi 100 telefonata kuljum. L-aktar ġimgħa impenjattiva kienet bejn il-25 ta' Novembru u l-1 ta' Deċembru fejn ġew irrappurtati mal-1100 telefonata filwaqt li fil-ġimgħa ta' bejn it-23 ta' Diċembru u 29 ta' Diċembru kien hemm mal-216 telefonata. Dawn iċ-ċifri nataw mill-kampanja tarfin dwar il-Helpline 138 li saret mill-BCA u l-OHSA fil-komunitajiet. Iżda minkejja li ħafna pompi brabta ma' dan is-servizz, persuni li tkellmu ma' Net News qalu kif dan is-servizz ma jagħtikx l-għajnuna professjonali li teħtieġ tant li qisu lil BCA bħala entità b'nuqqas stazzjonijiet. Fil-fatt ħafna minn dawn il-persuni qalu kif din l-iskema tal-BCA mhix tħalli l-effett mixtieq. Nhar kif dawk li talbu l-assistenza tal-BCA sambu li l-għajnuna li toffri l-BCA tasal wistart tant li xogħol meqjus bħala illegali jilħaq jitlesta. U dan qed iwassal l-ispejjeż kbar għal persuni terzi li suppost jinsabu siguri u għal kwiet fi djarhom stess. Iżda minflok qed jispiċċaw tilgħinu niżlin il-qorti bi spejjeż li jlaħqu l-eluf ta' euro.